Malta. She did it on retratti, retratti, but not as much Joanne right now, no, no, retratti of Rhine, I mean, young degree of having go star. Night is mom, Ara, the post Niftakro. Niftakro moment quant. O moment if ain't, and half nine years, you can much be forced to go to the bed, Monta Cosita, if Takar is more, I can memory is all. Eh, Liam Le Joanne, who are my fame for certes, you are right, Johanna West, Stadariari, and Nasada, I wish. U ġuħan qabdet, id-dettal t-reġamu, mux gallerija, bieċa. Iġifiri, u jisu għadda fil-ħsirbja, ma tattilax taħseb u l-bel. Għadni, ċriħi u l-għedjeti. Mela l-għinni warkati, per eżempju, l-għarqed u tundjaturi u ċriħi, u kienġet rimminnom l-arloċ tal-muri, tal-palazz, tal-mijaħu l-palazz tal-president. Eħe, dak, li għad fil-bitħa li t-ġi għazza da djadu. Ma' un ritratto għal affaxxinani ma ta' għazli. Għax għamlet, kaxxa li t-tri ħamra, minn dak l-iswit, eħe, dik sabir. U għazli, din, mux kaxxa għal l-tri għalija. Għat nasib t-iġ rok l-imbid, għazlu. Għazli, din, sentinella, gwardja, għed ħares l-dokra t-tri. U għazli, għaraja, mbaħt, u xellup minn ġara l-gwadru. Hemm numru ta' galleri ta' twieqi mimlien lavur hemm isom soldati wara xulxin. Għal minn forsi ma jafx jew ma jiftakarx hemmhekk kien il-qorti tisbeb konna ngħidu l-ulti konna tfal. Missit li qalbi meta għamlet daw il-wienet ta' Sada Stretta, għax Sada Stretta kienet l-lum ngħidilha rruħi jiena ta' talbiet il-kotba li għamilt jiena ma ktibt xejn jiena jien kull ma għamilt. Ħadd l-esperienza ta' dan nies kollha jiġu rsebt nies bħal-ġimel Irish kellu 87 meta min, meta kellimtu kien għajdu jsuq ġimi. Però daw huma interessanti u mkezzabbli ta' Sada Stretta. Eħe, li ġara wkoll il-belt stingata jiġifieri wara l-15 ħafna nies telkom il-belt huma jgħodu San Ġwan, forsi jew San Ġiġġ u San Ġwan il-Magrun, tibla tal-bajda. U jien kont nara għall-belt, issa għandna li telfet it-tfal il-gwerra li bsa l-isbit. Jek taraw xamlek ġoħen il-lum, ġoħen tara għarusa friska l-bejt. Għax, għaraw x li bsa tara, kolla kullu. Hemm minimal li ġifiri ġoħen ma memx dettal f'daw dawn huma ħsibijiet idejat memorji dinna u hekk kont immura u hekk nagħmlu u hekk fakkarni. Għandha l-idea tal-arkat li huma kien għal-min jaltet aktar tifhimha. Għandek isu speċi sekk qed tfembru jum li ġużaq l-lum qed jilqa. U hi il-belt kien ġieda fl-aħjar mod jiġifieri meta ssibru jien dan mod Marrakex jew mod Barcellona jew mod Londra. Hekk se tħares ħares liha l-belt għax qed nadrab li tlef kollox jitlu l-belt għadha. Ma tħares hekk tara kemm hemm pereżempju is-saljaturi għandhom is-saljaturi. Is-saljaturi dik il-biċċa ta' taħt tal-gallerija biex jiġemu. Sada s-sette minnom daw jiġifieri ħafna fil-bidu kien ikollu nies nomdu. Naħseb kważi għandna biex hemm bidlu ta' slogan li kulħadd jużaw jiġifieri tant ġifliexe dawn il-Indjani għadu l-Ingliżi ġifieri ħraqnien. SD bil by gentleman for gentleman. Ġifieri hemm bidlu għadin ngħidu SD for dreamers. SD bil by dreamers for dreamers. Jew kellha SD bil by romantics for romantics. U issa nistednilkom iduru dawra mal-belt romantic. Ma ġewwa. Thank you.